Bi Gvern Laburista ġdid, il-Gvern se joħroġ 1,000 euro kull sena fuq self ta' proprjetà għal first time buyers għal 10 snin. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien, fejn semma l-ewwel 5 proposti li se jolqtu lin-nies minn kull faxxa tas-soċjetà. Fil-fatt fost dawn il-miżuri hemm proposta li tindirizza għajnuna fuq xiri ta' proprjetà. Permezz ta' din il-miżura, jekk il-Partit Laburista jiġi elett fil-Gvern, se joħroġ 10,000 euro fuq proprjetà mixtrija mill-first time buyers b'self. Għall-ewwel 10 snin tal-loan, il-Gvern se jħallas 1,000 euro fis-sena mill-pagament tal-loan tal-first time buyers illi jixtru proprjetà residenzjali, l-ewwel proprjetà residenzjali tagħhom. Xi fisser dan? Ifisser 10,000 euro fil-bwiet tal-first time buyers tagħna fuq medda ta' 10 snin. Ta' uliedna, ta' żgħażagħ tagħna. Din l-iskema se tibda tapplika għal dawk il-kuntratti li ġew iffirmati mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Il-Prim Ministru fakkar kif din il-miżura tikkumplementa oħrajn li ddaħlu qabel bħal dik ta' tnaqqis tat-taxxa tal-boll u l-għajnuna biex jitħallas id-depożitu fuq self għal dar. Miżura ewlenija oħra li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela f'din il-konferenza tal-aħbarijiet u li tindirizza l-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd hija dik li tolqot is-settur ambjentali f'pajjiżna. Jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja mill-poplu fl-elezzjoni ġenerali li jmiss se jkun qed jinvesti 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin biex jiżdiedu spazji ħodor ġodda b'enfasi fil-qalba tal-bliet u l-irħula. Dan biex ikollna Malta isbaħ u aħjar. Nemmen li kull Malti għandu jkollu spazji miftuħa viċin fejn jgħix. Irridu li jkollna netwerk ta' ġonna u spazji pubbliċi fiż-żoni urbani viċin darek. Għalhekk se ninvestu 700 miljun euro biex nibnu parks, ġonna, indaħlu il-kunċett ta' Urban Green Reclamation, tunnels għal traffiku bi spazji ħodor fuqhom, proġetti ta' urban greening u parkeġġi taħt l-art sa fejn possibbli. Ma' dawn se naraw li jkun hemm żoni pedonali f'kull lokal, għall-anqas fit-tmiem il-ġimgħa. Dr. Abela saħaq li dawn il-miżuri huma biss il-bidu ta' dak li qed jipproponi il-Partit Laburista.